Gvern li jisma' l-ewwel minn sensiela ta' laqat li fihom il-membri tal-kabinett qegħdin jiltaqgħu mal-pubbliku sabiex jisimgħu l-ilmenti u s-suġġerimenti tagħhom. Fl-ewwel laqgħa kien hemm preżenti l-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo flimkien mas-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport Stefan Buontempo. Il-Ministru Bartolo stqarr li hemm sens ta' urġenza u problemi serji fil-qasam tal-edukazzjoni u li qegħdin jiġu indirizzati. Fost dawn spikkat il-problema tal-assentejiżmu fejn kap ta' skola ilmentat li m'hemmx post fejn wieħed jirrapporta dawn il-każi. Il-Ministru Evarist Bartolo fisser kif saħansitra hemm tfal li ilhom ma jmorru skola snin. Wara 12 sena, 13 sena jattendu skola aħna 44.5% biss ta' tfal kollha tagħna skejjel tal-Istat, skejjel tal-Knisja u skejjel indipendenti, 44.5% biss iġibu 6 eżamijiet sekk minn gradu 1 sa 5 biex ikunu jistgħu jgħaddu għall-edukazzjoni post-sekondarja tagħhom. Kien hawnhekk li l-Ministru tal-Edukazzjoni qal li fil-ġimgħat li ġejjin ser ikun ippubblikat dokument ta' konsultazzjoni dwar l-istrateġija tal-Gvern fil-qasam tal-edukazzjoni għall-10 snin li ġejjin. Barra minn hekk il-Ministru Bartolo tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni inkwetanti ta' pajjiżna fejn 40% minn 18,000 barrani jaħdmu f'Malta għaliex m'hawnx il-ħiliet meħtieġa fost il-Maltin stess. Huwa qal li kienu biss 3 impjiegi minn kull 10 fis-settur tal-iGaming li jittieħdu mill-Maltin. L-aħħar 10 xhur pereżempju aħna ħloqna 5,300 impjieg li nofshom marru għand nies li mhumiex Maltin. Il-Ministru Bartolo fisser l-importanza tal-edukazzjoni vokazzjonali li minn din is-sena skolastika ġiet introdotta fil-livell sekondarju f'Għawdex ukoll. Waqt din il-laqgħa spikka l-intervent tal-kap tal-iskola primarja ta' Bormla li ħeġġet lil professjonisti bħal tobba u psikjatri biex ma jkunux ta' għajnuna għal ġenituri traskurati li jħeġġu lil ulidhom biex ma jmorrux skola. Kien għalhekk li beda programm intensiv l-aħħar ġimgħat sabiex tfal li kienu ilhom ma jmorru skola 3 snin irritornaw l-iskola biex jitħarġu b'edukazzjoni vokazzjonali. Intant rigward id-dinja tax-xogħol il-Ministru Bartolo qal li mingħajr ma naqsu mill-livell tal-edukazzjoni jeħtieġ li jsir mod ta' kif l-employability tal-istudenti tiġi meqjusa u mħarġa matul l-esperjenza edukattiva tagħhom. Fuq kollox dan il-Gvern ser jaħdem sabiex jaċċerta li impjiegi li jinħolqu jkunu jistgħu jiġu mimlija mill-ħaddiema Maltin stess.